Mux aħjar nitkellmu fuq l-affarijiet tagħna issa. Raġan qala lek għajt. Ma qegħda nafdal il-ħadd. Qed inkellmu fuq meta kważi qatluk Kimberly. Jiena m'inhiex lesa ngħix fit-tliel tagħha. Jien ma rridx ngħid aktar. Jiġifieri ħajkonna Marwan tefhem mid-dehra hux. Okej, boss. Jien inħobbok Helen. Min jien mhux importanti. Jew inkellha niltaqgħu hemm. X'taħseb? B'xi mod jew ieħor jiena wintani ħdetok li ħaqna.